Fisem daw kolla prezenti nirringrazza lil-Westin tal-li għamel koraġġu qasam. Din l-esperienza magħna l-isfortunatament għaddej bħalissa minna. Nistieda issa Żagħżugħ lil-Thomas Buġejja, Żagħżugħ residenti Marsa Scala, li se jitkellem dwar kif dan il-bini se jħall l-impatt fuq ir-residenti skali. Thomas Buġejja, nistiedna. Buongiorno a tutti, grazie per essere qui. Jena Thomas Buġejja, għandi 24 sena u il-ħajti kollha noqgħod Marsa Scala fejn il-ġerma. U għal dawk residenti li huma Marsa Scala wkoll qegħdin hawnhekk illum, ħafna minnkom forsi rajtu li tu dawn l-aħħar 10-15 sena. Sfortunatament Marsa Scala kienet vittma tal-iżvilupp mingħajr kontroll u forsi ta' nuqqas ta' planning sewa sura ta' nies illi waslet biex it-toroq li niftakar jiena f'Marsa Scala. Vilel u Dija Sbiħ spiċċaw blocks tal-apartments kollha fuq xulxin, gorboċ u sement. Qabel l-elezzjoni ġenerali ġejna mwiegħda li l-ambjent ħajkun tassew priorità. U tliet ġimgħat ilu qalulna illi biex nirreġeneraw is-Sawt ħajkonna bżonn nagħmlu proġett. U għandi żewġ punti fuq dan il-punt, nirreġeneraw is-Sawt. L-ewwel nett għalfejn nibqgħu nsemmu Marsa Scala bħala s-Sawt. Għandna xi ħaġa nħassa aħna mill-bqija ta' Malta. Għalfejn is-Sawt mhux il-West u n-Nord u l-East. Aħna m'aħniex second class citizens, jiena ma nħoss jew xejn jiġtieġ jiġġeneraw hawnhekk. Semmaj jekk għandna bżonn nirreġeneraw xi ħaġa.